Grazzi mill-qalb il-11,000 parteċipant. Rekord. Din is-sena kienet rekord tal-parteċipanti mela ma niġux l-ewwel biss fl-obeżità, imma niġu l-ewwel ukoll fil-fitness. Kull sena l-entużjażmu għal-mixja u l-ġirja tal-President dejjem qed jiżdied. Din kienet it-tielet edizzjoni. Fl-10 ta' filgħodu telqet il-mixja minn Santa Venera. F'dan il-grupp kien hemm fost l-oħrajn il-mara tal-President Margaret Abela. Nista' ngħid li nis-sena tieħu pjaċir ħafna meta tara kulħadd atmosfera verament sabiħa. Kif ukoll mart il-mexxej laburista Michel Muscat. X'intara l-pajjiż kollu maqgħud f'attività bħal din hija xi ħaġa bellezza, hija ta' inkoraġġament kbir ukoll għal dawk li qed isegwuna mid-djar tagħhom u forsi qegħdin għandhom bżonn ukoll l-għajnu tal-Community Chest Fund. Kienet festa oħra ta' solidarjetà oħra l-poplu Malti wera il-qalb kbira kollu l-isteta għal daw kollha il-fondi ser imorru għall-Istrina 2011. Għal-ħabta tal-10:15 filgħodu f'Ħattart jitfaċċa l-President George Abela. Llum għandna hemm ġubju rekord ta' parteċipanti. Allura ċertament ferħanin u xek. Isellem lill-uħud mill-parteċipanti. Jieħu postu u titlaq il-ġirja. 3, 2, 1, good luck! Suċċessi ieħor għall-fannan tal-President li issa daħlet fit-tielet sena tagħha. Iluf laqgħu l-istadina nġabru hekk il-koll flimkien għal għan nobli. Minn tfal, adulti, ħaddiema, nies tan-negozju sa anki politiċi inġabru hekk il-koll flimkien. L-ewwel nett maħabba lan u naħseb jiena wkoll li reċentement ovvjament kulħadd qed jitgħallem l-importanza li żomm attiv għal-inqas sakemm tista'. Il-darba kull sena nieħu sem. Xi waslek biex tagħmilha? Nieħu gost attività kbira fejn jinġabar il-flus għall-karità u anke biex ngħin ħadd ieħor jipparteċipa. Tal-President hija darba. X'waslek biex titħajjar għaliha? Għax xi ħaġa l-karità biex speċi tagħti xi ħaġa l-karità u tkun qed tagħmel xi ħaġa attività fiżika mhux. Fem ngħinu fil-bżonnu fl-aħħar mill-aħħar nieħdu gost flimkien niċċelebraw solidarjetà tal-pajjiż kollu bejnietna. Sert protezzjoni ċivili, mdorrijin tgħinu n-nies. Iva. Kif għażiltu li tagħmlu xi ħaġa bil-klieb illum? Staqna nagħmluha l-koll flimkien bħala teamwork ovvjament. Il-klib tagħna huma aġġili ħafna dejja reġgħi ġifieri tajna qed nippruvaw nagħtu l-kontribut tagħna wkoll u x'hekk. Triq Sant'Anna kienet l-aktar li offrit sfida għall parteċipanti. Id-destinazzjoni finali taż-żewġ gruppi kemm dawk li ġrew u dawk li mxew kienet quddiem il-palazz tal-President il-Belt. Bħala support għall-Community Chest Fund ħafna lill-pazjenti tagħna li jiġu boffa. Ħanirtirajt qed nimxi kuljum. Flok rissula dokrini bħas-soltu ħallejt il-mixja. Bħala volontarju Community Chest Fund fl-istess ħin il-organizzazzjoni biex kunu inħeġġuhom jipparteċipaw ukoll. Inti tħoss ħafna sħan allura f'kull parti ta' għall-ilma u ma tajtiex issa jidda xejn. Nifejħana. L-atmosfera sabiħa, iġġaltifra ma tgħidx. Kalma. U dan huwa Fit-tmiem l-attività l-Prim Ministru Lorenz Gonzi ppreżenta lill-President 10,000 euro mill-fondi tal-Gvern għall-Istrina. Waqt li l-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat qal li mill-ftit li jista' joffri, il-Partit Laburista kien qed jagħti 1,000 euro mill-fondi tiegħu.